Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Tibqa' bejn il-passat u l-futur, aħna l-futur! il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nagħtu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Tibqa' bejn il-passat u l-futur, aħna l-futur! il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nagħtu l-futur li rridu għal uliedna.
Sengawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħni mistrieb żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Tnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed għal prosperità ġdida. L-għażla tibqa' bejn il-passat u l-futur. Aħna l-futur. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta għad b'saħħitha. Irridu nħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nagħtu l-futur li rridu għal uliedna. Sengawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħni mistrieb żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Tnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Senjuri, insellmilkom u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru Roberta Bela l-mexxej tal-Partit Laburista ġewwa ix-xara Għawdex. Illum l-attività se tkun qiegħda tieħu l-forma ta' intervista bil-kollega preżenti hawnhekk Kajli, kif ukoll se ikun hemm diversi interventi minn fost il-pubbliku preżenti hawnhekk taħt it-tinda. Qabel ma nagħtu bidu għal din l-attività se nkunu qegħdin insellmu lill-kandidati kollha li se jikkontestaw fuq it-13 il-distritt. Joe Etienne Abela, Abigail Camilleri, Clint Camilleri, George Paul Camilleri, George Paul Camilleri, Anton Refalo, u Christian Zammit.
Nieħu din l-opportunità wkoll biex infakkar li issa wasanna fl-aħħar tal-ġimgħa tal-kampanja elettorali, però l-eċitament u l-entużjażmu ma naqas u l-qofol naturalment nhar il-ħamis mis-6 ta' filgħaxija l quddiem rally indirizzat mill-Prim Ministru Robert Abela. Missa tkun l-aħħar darba wkoll li l-Prim Ministru jinżel hawnhekk fostkom l-Awċin u infatti ser ikun hemm ukoll rally indirizzat minnu stess nhar l-erba' li ġej ġewwa x-Xowkija Għawdex. Mill-ġdid insellem lil dawk kollha li qegħdin hawnhekk fostna u naturalment lil dawk li qed iseguna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Ħanħalli fidejn Kylie għall mistoqsija introduttorja tagħha. Kylie. Nirringrazzjak Wayne, il-lejla tajba, Prim Ministru. Lilek ukoll, kull min hawn magħna u kull min qed isegwina wkoll. Nirringrazzjak li tinsab fostna l-Awċin u nispera li tinsab tajjeb ukoll. Ninsab tajjeb ġurnata oħra impenjattiva ma kien bħal dejjem pjaċir li niltaqa' man-nies. Illum fawdex, kien ġurnata fawdex wara nofsinhar. Prim Ministru, wasalna fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali u kif rajna wkoll kien hemm xi nies ukoll li bdew jivvutaw kif rajna fil-weekend li għadda u nhar is-Sibt li ġej 26 ta' Marzu il-futur ta' pajjiżna se jkun issiġillat. X'inhu l-andament u l-feedback li qed tirċievi mingħand in-nies? Kif għadt inti s-Sibt li għadda beda l-ewwel survey reali. U jkompli nhar is-Sibt li ġej. Is-Sibt li ġej hija l-ġurnata fejn se jiġi determinat il-futur ta' dan il-pajjiż. U x'ħammorru lura l-passat jew nibqgħu mixjin kif qegħdin bis-saħħa lejn id-direzzjoni futur. Dal-moviment huwa l-futur ta' dan il-pajjiż. U nhar is-Sibt l-għażla se tkun tan-nies bejn min għandu l-aħjar pjan għall-futur ta' dan il-pajjiż. Aħna għandna l-proposta l-futur tal-pajjiż illi bis-siġil ta' approvazzjoni tan-nies jistgħu jsiru elf kisba l-pajjiżna. Issa nifhem l-emstedina minn naħa tal-oppożizzjoni li qed tgħid lin-nies ibqgħu id-dar. Li tibqa' d-dar mhijiex soluzzjoni, li tibqa' d-dar tfisser siġil ta' approvazzjoni għal manifest tal-Partit Nazzjonalista li jrid joħodna lura lejn il-passat. U rajnija f'diversi aspetti tal-manifest tagħhom li jridu joħduna lura lejn il-passat. Lill-pensjonanti jridu joħduhom lura lejn il-passat. Qas biss se tiwidhom iż-żieda sħiħa tal-kol, immaġina. Fil-meta ġew mistoqsijin ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fuq il-pensjonijiet x'qed toffru. Ma jafux x'qed joffru, ħaġa waħda rajt fil-manifest li l-kola l-iktar ħaġa forsi bażika laqqas qed jagħtuha kollha. Aħna mhux biss qed nagħtu l-kola u mekkaniżmu ġdid magħha, imma qed iwedu b'mod ċar mill-anqas 15 euro żieda fil-pensjonijiet fil-ġimgħa. L-għażla jekk iċ-ċekkijiet li waslu din il-ġimgħa ikunux tal-aħħar jekk il-fiduċja tingħata tal-Partit Nazzjonalista jew jekk sena wara sena nibqgħu xi nżidu iċ-ċekkijiet tar-refużjoni tat-taxxa. Dawk l-għażliet huma. Fuq kollox qegħdin f'mument partikolari. It-tensjonijiet l bejn ir-Russja u l-Ukranja, kol nafu x'inhuma, jekk il-pajjiż u x'se jkollu tmexxija li toffri ċertezza u stabbilità huwa dan il-moviment li jista' joffri dik iċ-ċertezza u stabbilità, jew jekk hux se mmorru għal għażla ta' partiti llum fl-oppożizzjoni li saħansitra ġabu il-firda fosthom stess. Firdu partit tħalluhomx jifirdu pajjiż. Qed jgħidu wkoll illi l-vot tan-nies mhux importanti bħal donnom qed jagħtu xi ftehim jew qed ikunu pjuttost ċari li r-riżultat huwa ċert u allura m'hemm bżonn li n-nies joħorġu jivvotaw. Telliqa tibda xejn b'xejn. U huwa biss il-vot tan-nies illi se jiddetermina r-riżultat u għalhekk it-tweġiba tan-nies lill-Partit Nazzjonalista, lil Bernard Grech li qed jgħid kull min ma joħroġ jivvota se ninterpretah bħala vot ta' approvazzjoni għalija. Hija li n-nies imorru u jivvotaw bih ġarhom minn kmieni nhar is-Sibt.
U f'dal aħħar ġimgħat kemm Marti Lidja kif ukoll jien u kandidati tal-Partit Laburista, iltqajna ma' ħafna nies, tkellimna magħhom, nifhem li jista' jkun qed hemm weġġat li qed iridu jiġu indirizzati, dak nistgħu insolvuhom. Nisimgħu qed niltaqgħu ma' kulħadd, qed nilqgħu lil kulħadd u fejn hemm realtajiet li forsi ma kenniex żmien biżżejjed biex nisimgħuhom, qegħdin nisimgħuhom. Kellna pandemija li żammitna okkupati ta' kull ħin u jista' jkun, iva li ma smajniex biżżejjed, hemm realtajiet qed rridu nindirizzawhom, jew forsi realtajiet relatati mal-lokalità li fiha wieħed jgħix. Qegħdin hemmhekk biex nisimgħu. Is-soluzzjoni li tibqa' d-dar mi soluzzjoni xejn. Ejja ħalli flimkien niddeterminaw il-futur tat-tfal tagħna, taż-żgħażagħ tagħna, tal-pensjonanti, tal-ħaddiema, tas-self-employed, tan-negozji, tal-futur ta' pajjiż mod ġenerali ngħid jiena. U waraw Għawdex kemm mexa l-qudiem minn dakinhar fl-2013 li l-poplu Għawċi iddeċieda li jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista. Ara kemm imxejna l-qudiem. L-istess fiduċja li reġgħet ġiet ripetuta fl-2017 ara s-suq tax-xogħol kif kiber f'Għawdex kemm hawn nies Għawċin li jaħdmu mal-privat stess ġewwa Għawdex stess. Ara l-livell ta' investiment infrastrutturali, ara kemm Għawdex mexa l-qudiem. Għaliex dejjem tajna u ħanibqgħu nagħtu lil Għawdex bħala priorità fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Hekk ħdimna u hekk se nibqgħu nagħmlu. U għalhekk li se nibqgħu nagħmlu kemm għal dik li tidħol il-politika soċjali, kemm tal dik li hija il-politika ekonomika tagħna u fuq kollox il-politika ambjentali. Dejjem se naraw li Għawdex ikun fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern. Grazzi Prim Ministru għal dak il-messaġġ introduttorju. Issa ħnaddu għall ewwel intervent u se nħalli fidejn Wayne biex ikompli jmexxi din l-attività mbagħad inkomplu b'aktar mistoqsijiet. Wayne, fidejn. Grazzi Kylie, grazzi Prim Ministru, nistieden lil Paul Buttigieg, is-Sindku tal-Qala għall-ewwel intervent tiegħu. Insellem lil kull wieħed u waħda minnkom, kemm dawk preżenti u kemm ħafna oħrajn li qed isegwuna fuq il-mezzi tax-xandir. Ngħid grazzi lill Prim Ministru Dr. Roberta Bella li llum qed hawn magħna preżenti u qed jerġa' jagħtina l-possibilità u l-fiduċja li nerġa' għal darb'oħra insemma leħni dwar il-każ wieħed mill-aktar spazju naturali miftuħa li minnu jgawdi il-poplu kollu, il-poplu Għawċi u Malti, qed nirreferi għal Ħondoq ir-Rummien. Bħalma taf Prim, inni 20 sena fl-imkien oħrajn nitħabat u nagħmel minn kollox u kull ma jiġini f'moħħi basta jgħin fil-kawża għal ħarsien ta' Ħondoq ir-Rummien. Illum ninsab grat ħafna li l-Partit Laburista daħħal il-proposta dwar Ħondoq ir-Rummien fil-manifest elettorali, il-proposta 319, nifqa' niftakarha din. Li tgħid il-Gvern Laburista dejjem kien ċar dwar il-ħarsien ta' Ħondoq ir-Rummien. Nassiguraw li din iż-żona ma tkunx żviluppata bl-ebda mod fil-waqt li naraw li jsir xogħol ta' tisbieħ fil-bajja sabiex toffri ambjent aħjar lil dawk li jżuruha. Fil-manifest elettorali l-Gvern ippropona li jonfoq 700 miljun għal spazju ħodor. Pulmun tarja nadifa, xemm isbaħ milli jsiru dan il-proġetti ġodda kif se jsir fir-Rabat. 20 sena ilu emmint li Ħondoq għandu jibqa' ta' kulħadd. U hekk għadni nemmen sal-lum. Tul iż-żmien kienu bosta li qalu li jien iffissat, però huma illum qed jirrealizzaw kemm kelli raġun u kemm hu importanti li jkollna pulmun fejn jistrieħu għall-arja pura n-nies li jkollhom bżonn. Nagħlaq dan id-diskors billi ngħid grazzi lil kull min għenni u bata miegħi, speċjalment lil Marti Carmen u liż-żewġ tuliedi. Nispiċċa biex nirringrazzja lill Prim Ministru u lid-diligenti tal-partit li dejjem tawni spazju biex nitkellem fuq l-ambjent u l-każ ta' Ħondoq. Mhux ta' bxejn ismi minn Paolo Buttigieg inbidel għal Paolo ta' Ħondoq.
u kuntent bija, my friends. Kuntent. Kuntent. Xi ħaġa li ngburi fija. Ninsab fiduċjuż li wara nhar is-sibt 26 ta' Marzu bil-Partit Laburista fil-Gvern għal 5 snin li ġejjin taħt it-tmexxija ta' Dr. Robert Abela Ħondoq jibqa' tal-poplu kollu. Nixtieq nagħmel aċċenn għax qalu li nagħmel aċċenn żgħir fuq it-toroq li qed isiru bħalissa madwar ir-raħal. Aħna bħalissa r-raħal minn dan l-aħħar kemm ilu għaw il-Partit Laburista saru mirakli ta' toroq. Saret it-triq mill-Ħondoq ir-Rummin sa ta' ċenċ, triq li konna naħilmu bija u hekk nies mill-qal jistgħu jibqgħu sejrin sa Rabat, literalment triq ferm konduta, saret triq oħra, triq il-Konċizzjoni fejn inbidlu ħafna mejnijiet u saret intefqu fuq minn 500,000 euro biex bekk sar water culvert li kien inna naħilmu bih il-fuq minn 50 sena u hekk kien nies maqdijin u issa ser nibdaw it-triq li jibqa' għal safel l-iskola. L-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid il-Ministru issa biex it-triq mill-imġarra għandna dur il-estija ħalli nibdaw intalqu l-karozza u nagħmlu l-hill climbs. Nirringrazzjaw għammek l-Sinti tal-qala Paul Buttigieg. Prim Ministru, dal-aħħar smajnik, dan l-aħħar ġimgħat smajnik titkellem ħafna dwar Malta isbaħ. Iżda b'mod konkret, kif nistgħu nsibu bilanċ bejn ekonomija li trid tkompli tikber u tipprogressa u minnaħa l-oħra Malta u Għawdex li jridu joffru ambjent aħjar? Pawlo għadu kif fi ftit kliem ġabar 3 aspetti tal-ħajja li tant jaqdu mal-kwalità tal-ħajja. Il-preservazzjoni tal-ambjent, Ħondoq, id-delizzi, semma it-tlilaq tal-karozzi, u l-investiment infrastrutturali. Kollha huma meħtieġa. U meta taqgħadhom flimkien, iwasslu għal kwalità ta' ħajja aħjar. U waħda katina mal-oħra. U l-elf proposta li għandna fil-manifest elettorali li kollha ġew mingħand in-nies. L-ewwel twildu il-mittidea u dak il-mittidea mbagħad ipprogressaw għal 1000 proposta. Kollha ġew mingħand in-nies. U ktar huma volja jolqtu setturi differenti tas-soċjetà tagħna u jittrattaw temi differenti mill-IVF għall-ambjent għal titjib fil-pensjonijiet id-diversi temi li hemm fil-manifest. Imma mbagħad kollha jingħaqdu f'kullana waħda, katina waħda taħt il-kappa kwalità tal-ħajja. U ħansemmi ftit x'għamilna Għawdex. Għawdex, l-istess bħal f'Malta, kellek realtà fl-2013 fej il-prioritajiet dakinhar kienu li ridna nsaħħu l-ekonomija, li ridna noħolqu x-xogħol u impjiegi. U wasalna, ħdimna tul medda ta' snin l-proġetti u l-investimenti infrastrutturali partikolarment fit-toroq saru għamilna mijiet ta' toroq ġewwa Għawdex waqt pandemija biss, waqt il-pandemija. Ħloqna 2000 impjieg f'Għawdex, illum għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kien hemm f'Għawdex bħal kif għandna f'Malta. U għandna tkabbir ekonomiku li mhux wara dak ta' Malta, imma qiegħed hemmhekk fuq bħal f'Malta. Dak huwa kollu importanti u kien meħtieġ. Issa imma il-pajjiż jeħtieġ prioritajiet ġodda u għandna prioritajiet ġodda. U għalhekk illi tlaqna propju dil-kampanja elettorali billi nidejna l-ikbar proġett ambjentali li qatt kellna l-pajjiżna. 700 miljun euro ta' investiment fuq medda ta' 7 snin propju kollha kemm huma biex jirriflettu daw il-prioritajiet il-ġodda. Jekk tgħidu li wieħed kollha huma sbieħ, imma wieħed mill-proġetti li verament għandi għal qalbi huwa dak li se jsir fir-Rabat Għawdex fejn il-parkeġġ lil lum hemm fejn it-terminus mhux se jibqa' parkeġġ, imma mhux qed ngħidu mhux se jkun hemm parkeġġ, qed ngħidu li nagħmlu parkeġġ taħt l-art, ground tal-futbol u spazju miftuħ għall-familji kollha f'Għawdex. Ma dak huwa il-mod kif b'mod konkret tindirizza l-prijoritajiet issa mbagħad
sfida oħra kbira li għandna qudiemna u li se naslu għaliha u għandna l-kredibilità li naslu għaliha hija li naslu għal climate neutrality f'Malta u f'Għawdex, imma f'Għawdex irridu naslu qabel Malta. Diġà appoġġejna dak it-target ambizzjuż li Għawdex jiġi climate neutral qabel tiġi Malta u tgħidlek kif se nkunu qegħdin nagħmluh billi l-enerġija li tiġi ġenerata għal bżonnijiet ta' Għawdex tiġi kollha minn sorsi li huma rinnovabbli. Target ambizzjuż se naslu għalih imma. U mbagħad kollox jaqgħad mal-kredibilità. U bl-istess mod li għamilna l-investimenti infrastrutturali, bl-istess mod li saħħaħna l-ekonomija u bl-istess mod li saħħaħna is-suq tax-xogħol. Issa l-fokus tagħna se jkun ħafna fuq dil-prijorità ġdida li għandu l-pajjiż. U mbagħad da 700 miljun euro ta' proġetti kollha hemm tema komuni warahom li mhux biss nibdlu l-wiċċiet tal-pajjiż, imma wkoll għandna prinċipji oħrajn insemmi fost oħrajn dak illi qiegħed fejn qiegħed fil-gżejjer tagħna tkun within walking distance biex ma jkollok bżonn li taqbad karozza biex tmur għal spazju aħdar u miftuħ. Tista' tmur bil-mixi u tasal hemmhekk. Dak hija prinċipju li qed naraw li nestenduh fid-diversi proġetti li se nkunu qegħdin nagħmlu. U jaqqat mal-kredibilità li l-proġetti l-kbar tal-ambjentali koll identifikajnihom tlaqna fil-kampanja elettorali, identifikajn jekkux ir-Rabat Għawdex, jekkux dak ta' Triq Sant'Anna, jekkux dak ta' Birkirkara, jekkux dak ta' Bormla. Għandna diversi proġetti ta' San Ġwan huwa proġett li huwa importanti ħafna, b'kunċetti ġodda wkoll jiġifieri jekk qed nitkellmu fuq il-proġett ta' Triq Sant'Anna tal-Furjana u ta' San Ġwan se nkunu qed nagħlqu toroq arterjali. Ma mhux qed ngħidu t-traffiku ma jistax jgħaddi iktar minn hemm, se jkun qed jgħaddi minn tunnels, jiġifieri minn taħt l-art u fuq jiġi msaqqaf u jsir hemmhekk ukoll spazju aħdar u miftuħ li permezz tiegħu il-familji tagħna jistgħu igawdu l-ħin liberu tagħhom u dan ukoll li jaqqat mal-kwalità tal-ħajja. Imma nsemmi proġetti oħrajn mbagħad li se jwasslu għal titjib fil-kwalità tal-arja. Għaliex it-tema ambjentali ma tarix biss inti billi tmur għal urban greening, ma tara wkoll billi tnaqqas l-emissjonijiet. Hemm ukoll il-pajjiż għandu targets li huma mandatorji, apparti li huma mandatorji ma aħna nemmnu fihom sal-2030 u mbagħad iktar ambizzjużi sal-2050, imma rridu morru għalihom bi proġetti bħal dak ta' shore to ship li qed nimplementaw bħalissa fil-Port il-Kbir, li huwa proġett allura li bih il-bastimenti li jkun hemm fil-port flok jibqgħu bil-generators u l-magni mixew lejn waqt li qegħdin sorġuti fil-port u bl-emissjonijiet ħirġin kontinwament u li jaffettwaw partikolarment in-nies tal-madwar. Hemmhekk se jitfgħu l-magni tagħhom, il-generators ukoll se jkunu qegħdin jieħdu il-kurrent mill-art. Investiment ta' aktar minn 50 miljun euro li l-maġġoranza tiegħu ġejjin mill-fondi Ewropej. U għalhekk li kellna laqgħa li nġibu l-fondi. Dak l-istess proġett issa qed nestenduh għal Malta Freeport. Ġifieri proġett analogu li se jkun qed jinżel fil-Malta Freeport tagħna. Imbagħad inizjattivi oħra li għamilna kienu li projbejna l-importazzjoni tal-plastik li jintuża l darba waħda biss, jiġifieri single use plastics, u issa wkoll li projbejna l-beħ ta' dan it-tip ta' prodotti, ġifieri ta' single use plastics. Għax rajna illi għamel ħsara enormi lill-ambjent tagħna inkluż lill-ibħra. Mbagħad insemmi l-qasam tal-immaniġjar tal-iskart. Hemmhekk li għamilna qed nagħmlu investiment ta' 500 miljun euro fil-proġett EcoHive li l-iskart kollu tal-pajjiż se jkun qiegħed jikkonvertih f'riżorsa. Insemmi partikolarment il-parti tal-waste to energy li minn dak il-500 miljun euro ta' investiment għandek 200 miljun minnhom li huma dedikati għalhekk li bih l-iskart. Immaġina kellum aħna l-iskart illum taħt ħansemmi taħt amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Nazzjonalista. Il-management, jekk huwa management tal-iskart kien ifisser tiftaħ miżbla wara miżbla wara miżbla u tieħu art verġini biex tagħmilha ġewwa miżbla. Dak il-management tal-iskart li kellhom aħna qed nimplementaw dan il-proġett. Dan il-mod kif isiru l-affarijiet, il-qortin ħansemmi l-qortin la qegħdin Għawdex ma nistax ma nsemmihx, miżbla għal 36 sena li aħna konvertejnija għal spazju miftuħ għal rilassament tal-familji. L-istess kif għamilna f'Witfulija ġewwa Żurrieq, ġifieri tmiem ta' miżbliet li konvertejnihom ukoll fi spazju miftuħ għall familji tagħna biex dawn huma proġetti li qed insemmi li verament juru kemm għandna l-prijorità ambjentali għal qalbna u li bil-fatti, mhux bid-diskors biss, insemmi l-Park Nazzjonali ta' Taqal il-ġimgħa l-għaddiet kelli
il-pjaċir li ninawgura t-tieni fażi. U nistedinkom biex tmorru. Park Nazzjonali ta' Qali huwa proġett meravilja fil-qasam ambjentali. It-tielet fażi ta' dan il-proġett li waslet fl-istadju finali tagħha tfisser il-kunċett ta' Urban Green Reclamation li qed nitkellmu dwaru. Fabbrika tal-konkrit mitluqa, dilapidata kienet ilha mitluqa snin. Ġo fiha kien jinxteħed l-iskart tal-kostruzzjoni b'mod illegali. Ħadniha lura u llum se nkunu fi ftit tal-ġimgħa oħra niftħuha fi spazju aħdar miftuħ għall-familji tagħna. Dak huma l-proġetti ambjentali. U nsemmi wkoll x'għamilna Għawdex. Ftit ġimgħat ilu wkoll inawgurajna l-impjant tal-Water Services, il-Reverse Osmosis, li qed jagħti autosuffiċjenza lil Għawdex għal dik li hija produzzjoni ta' ilma, mhux biss illi Għawdex huwa self-sufficient fil-produzzjoni ta' ilma, ma wkoll f'ċirkostanzi jista' jipprovdi lil Malta bl-ilma Għawdex stess. U investejna, ma investejniex kif kien jagħmel ħadd ieħor fi żmien li jtella magni ta' second hand Għawdex ta' aħna investejna f'impjant tal-ogħla kwalità fil-Mediterran. Inawgurajna wkoll il-proġett tal-waterfront u tal-menqa ġewwa Marsalforn beda jopera it-tieni fiber optic cable dak li ħadd ieħor tafu kif iddeskrivih. Iċ-ċentru akwatiku u sportiv li jinsab miexi sew proġett ta' kwalità tal-ogħla livell. Insemmi l-11 miljun li allokajna din is-sena għal proġetti tat-toroq għall-investiment infrastrutturali fit-toroq. Tagħna dan qed insemmi ftit mid-diversi proġetti. Ftit ilu semmejt ukoll il-proġett tal-breakwater għal Marsalforn, nemmen li se jkun qed jagħmel avvanz importanti ħafna ġewwa Marsalforn. Imma kemm semmejt proġetti huma ftit mill-ħafna. Insemmi diversi proposti li għandna fil-manifest elettorali. Tħalluhomx jibqgħu proposti biss. Dak il-proposti jsiru 1000 kisba jekk nhar is-sibt tmorru u tiddeċiedu li twettquhom realtà bil-vot tagħkom. Minn dawn il-proġetti kollha wkoll għal garanzija għat-tfal għal 9 miljun euro fil-witt tal-familji ħaddiema self-employed. Iżda ngħid b'ekonomija b'saħħitha. Għalfejn hemm bżonn żidiet f'numru ta' benefiċċji. Għaliex il-benefiċċju ta' ekonomija b'saħħitha trid issarfu f'investiment fin-nies. Inutli jkollok iċ-ċifri sbieħ u għandna huwa importanti li jkollok dak iċ-ċifri, imma mbagħad dak li tirrendi l-ekonomija trid tinvestih. U l-aqwa investiment huwa fin-nies. Jekk kien hemm lezzjoni li tallimna fil-pandemija, ħadniha f'Marzu tal-2020. Meta ddeċidejna li niskartaw il-politika ta' austerità ekonomika li kienu użaw ta' qabilna fl-2008, fl-2009, meta kellhom kriżi ekonomika li qas tikkumpara mal-pandemija, imma applikaw politika ta' austerità, issikkaw iċ-ċinturin. U l-issikkar ta' ċinturin f'dak iċ-ċirkostanzi nafu x'wassal. Qatt li sploda l fuq ekonomija li staġnat biex rażżanna niżilna l-rata tal-qatt domna sal-2016 mill-2008 mill-2009 u aħna fl-2020 f'dak il-moment fejn konna maħkumin mill-bidu tal-kriżi pandemika ħadna deċiżjoni li se nkunu man-nies. U meta iddeċidejna li nkunu man-nies, il-prinċipju kien li l-pis nerfaw ħaħna bħala gvern mhux nixtuħ fuq in-nies kif għamlu ta' qabilna, u dik il-politika ta' investiment fin-nies illum x'waslet? Waslet biex pajjiżna għandu mbassar mill-Kummissjoni Ewropea l-akbar rata ta' tkabbir fost l-Istati membri kollha. Waslet biex f'pajjiżna għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja tal-pajjiż. U waslet ukoll biex ġewwa pajjiżna għandna l-aktar numru ta' nies jipparteċipaw fis-suq tax-xogħol li qatt kellu pajjiżna. Mela dak huwa r-riżultat ta' dik il-politika. Imma mbagħad irridu naraw ukoll li ninvestu fil-ħiliet. U kif tinvesti fil-ħiliet? Billi minn qed xkejkna it-tfal tagħna jkollhom l-istess opportunità li jipprogressaw fil-ħajja.
ma jistax ikollok sitwazzjoni ta' tfal illi jistgħu jimxu l qudiem u japplika lihom il-prinċipju tal-mobilità soċjali skont kemm il-familja tagħhom għandha mezzi finanzjarji. Le, aħna rridu naraw illi kulħadd huma x'inhuma ċ-ċirkostanzi familjari tiegħu ikollu l-istess opportunità li jimxi l qudiem. U anzi, investejna l-iktar meta qed nitħattu dwar il-garanzija ta' tfal għal dak il-familji li jistgħu lanqas. X'irid infisser? Naqdu skema 9. Skema 9 hija dik l-iskema li tot għal tfal li ġejjin mill-familji li jistgħu lanqas. Kella fiha diversi benefiċċji mal-ġenituri sfortunatament kienu qed jiġu mpoġġija f'qagħda li jridu jażlu. Jew jieħdu benefiċċju wieħed ta' tfal, jew ieħor, u aħna meta ġejna biex infasslu dal-manifest li ġie mill-idejat tan-nies x'qalulna ċertu ġenituri kemm tweġġana li rridu nażlu għat-tfal tagħna meta nixtiequ ntuhom kollox. U aħna għadna mhux talli il-proposta se tkun li kull privileġġ, anzi benefiċċju aktar milli privileġġ għax dak huwa dritt tan-nies, kull benefiċċju illi hemm ġo skema 9 mhux tittażel bejn wieħed u ieħor, taħduhom kollha u dik il-proposta li għandna fil-manifest. U mhux talli hekk talli il-benefiċċji li hemm fi skema 9 inwessawhom iżjed. Nagħti eżempju, id-dritt li jkollok nuċċali tal-vista tfal. Dak se jkun dritt tal-ġenituri. Umbagħad għal dak il-familji illi jaqalaw ftit iżjed imma xorta jaqalaw ammont li huwa baxx jew relattivament baxx qed nitkellmu ta' bejn wieħed ieħor 14,000 euro fis-sena. Hemmhekk se jkollok l-uniformi b'xejn għat-tfal ta' kull sena kif ukoll servizz ta' internet li huwa wieħed bażiku. Umbagħad għat-tfal se nagħtu id-dritt ta' sett ta' kotba għaliex nemmnu li l-ktieb huwa inkubatur tal-ħsieb. Se nkunu qegħdin nagħtu wkoll imbagħad il-laptop lill-tfal kollha tas-sekondarja, jiġifieri dawk li jidħlu fis-7 sena, u nestendu wkoll is-servizz tal-iPad li mill-primarja immexxuh għas-sekondarja wkoll. Imma mbagħad rajna realtà oħra ta' studenti li jieqfu jistudjaw mal-età obbligatorja. Pari passu realtà oħra li għandna fil-pajjiż il-ħolqien ta' ħafna karrieri ta' kwalità. Insemmi s-settur tal-avjazzjoni, insemmi s-settur marittimu. Għal ċet jgħidilna s-settur tal-avjazzjoni? Għandna vacancies ta' mijiet kollha karrieri ta' kwalità li jħallsu tajjeb, imma m'għandniex biżejjed studenti mħarġa illi jistgħu jilqgħu u jimlew dak il-karrieri. U allura ridna nkomplu ninċentivaw liż-żgħażagħ tagħna biex ikomplu jistudjaw u għalhekk li se nniedu din il-miżura ta' 1,500 euro ta' appoġġ lil familji ta' dak iż-żgħażagħ li jibqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja ta' 16 sena. 500 euro kull sena għal medda ta' 3 snin. Għal medda ta' 3 snin se tkun qed tingħata f'forma ta' tax credit lill ġenituri u għal dak il-tfal, għal dak iż-żgħażagħ li ma jkunux qed jgħixu mal-ġenituri flok tax credit tingħata għotja diretta lill-istudenti li jibqgħu jistudjaw wara l-età ta' 16 sena. Imma ma waqafniex hemm. Rajna wkoll mill-esperjenzi li tallimna u nitkellem ukoll mill-esperjenza tiegħi bħala ġenitur illi importanti li flimkien mal-iżvilupp akademiku, jiġifieri dak li titgħallem fuq il-bankijiet tal-iskola, it-tfal jipparteċipaw f'attivitajiet ekstrakurrikulari. U nara mit-tifla tiegħi il-progress li għamlet fil-formazzjoni tal-karattru meta bdiet tattendi attivitajiet ta' sfin, attivitajiet sportivi. Immerġajna morna lura d-diffikultà li tkellmu magħna ġenituri meta konna infasslu l-manifest, aħna nixtiequ li t-tifla jew t-tifel tagħna imur għal bale għal attivitajiet kulturali ta' arti bħal ħadd ieħor imma ma nifilħux biżejjed finanzjarjament. X'rajna? Rajna li kien hemm għotja fil-forma ta' tax credit li kienet ta' 100 euro fis-sena, it-triplikajnija, għamilniha 3 darbit aktar, jiġifieri sa 300 euro fis-sena sabiex il-ġenituri jistgħu jibgħatu l-itfal tagħhom għal attivitajiet ekstrakurrikulari u hemmhekk li qed naraw li jkollna l-attività edukattiva li tkun waħda aktar holistika. U wkoll għaliex aħna ma rridu li l-ħadd jaqa' lura. X'għamilna? Wessajna l-in-work benefit. Jiġifieri se nkunu qegħdin nżidu l-in-work benefit għal kull wilt b'200 euro fuq medda ta' leġislatura, inkrement ta' 50 euro fis-sena fuq medda ta' 4 snin, twessih allura in-work benefit hemmhekk, u se nżidu bis-saħħa Children's Allowance. Jiġifieri għal kull wilt qegħdin nitkellmu żieda ta' 90 euro fis-sena għal 5 snin, kollox 450 euro għal kull wilt ta' dak il-ġenituri li għandhom it-tfal tagħhom
illi għadhom taħt is-16 sena u allura jieħdu ċ-Children's Allowance. Hemmhekk qed nitkellmu żieda li hija waħda b'saħħitha ħafna. Mbagħad għandek ukoll il-ġenituri fuq il-paga minima li mhumiex se jkunu qegħdin jinqabdu bit-taxxa għaqqad dan għaqqad iż-żieda li qed nagħtu fuq Children's Allowance għaqqad ukoll iż-żieda mal-in-work benefit hemmhekk qed nitkellmu fuq żidiet li huma sostanzjali li se jagħmlu titjib enormi fil-kwalità tal-ħajja ta' dan il-ġenitura xiridu nirrikonoxxu wkoll li l-aspett finanzjarju huwa waħda minn dak il-biċċiet tal-katina li semmejt aktar qabel li meta taqadhom flimkien u mbagħad jiffurmaw il-kwalità ta' ħajja aħjar. U għalhekk din ukoll imma kemm illi nitkellem jibqgħu proposti li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmilha ċara li mhu lest li jagħmel xejn minnhom fil-manifest jew f'ma nafx liem verżjoni tal-manifest elettorali tiegħu. Magħna n-nies jafu fejn qegħdin, magħna iż-żgħażagħ jafu fejn qegħdin, magħna t-tfal jafu fejn qegħdin u magħna l-ġenituri jafu fejn qegħdin. Grazzi mill-ġdid, Prim Ministru, issa ngħaddu għal aktar interventi u nerġa' nħalli fidejn il-kollega Wayne. Grazzi Kylie, ħanduru għal żewġ interventi oħra qabel tkompli l-intervista mal-Prim Ministru nistieden lil Damien Spiteri, kandidat f'isem il-Partit Laburista. Damien. Thank you. Mela, emmek smajna l-Onorevoli Prim Ministru jitkellem dwar il-kwalità. Il-kwalità hija ħaġa importanti. Semma wkoll li ninvestu fin-nies. Dik ukoll hija ħaġa importanti. Però l-iktar ħaġa importanti jiena nemmen fil-partit huwa it-togetherness li aħna nkunu flimkien. U jien bħala kandidat ġdid f'Jamant, din hija xi ħaġa li ħassejt meta ftit ilu kont taħt it-tinda il-mellieħa u kien hemm xi ftit mill-kandidati l-oħra. L-ewwel ħaġa li għamlu ġaluni inħossni welcome. X'differenza mill-ġlied li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Din it-togetherness, din il-ħbiberija li nridu l-ġita xulxin. Din għandna nkunu gburi minnha. L-Onorevoli Prim Ministru tkellem dwar il-kwalità. Il-kwalità hija importanti. U aħna għandna 1000 proposta. U f'kull wieħed minn dawk il-proposti hemm element ta' kwalità. Kwalità ta' ħajja aħjar, kwalità ta' edukazzjoni aħjar, kwalità li iż-żgħażagħ ikollhom aċċess għad-djar, allura kwalità ta' djar aħjar, jew aċċess għad-djar aħjar. Il-manifest huwa kollu kemm hu ibbażat fuq il-kwalità. U din torbot ma' dan li kif għadu qal il-Prim Ministru li aħna nkunu hemm man-nies. Din hija xi ħaġa kull proposta qiegħda hemm man-nies biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. U għalhekk li aħna rridu nagħtu appoġġ lill-Partit Laburista għax il-Partit Laburista huwa hemm għall-poplu, jemmen fil-poplu u ħajkompli jagħmel ġid għall-poplu. Jiena ħadd pjaċir li smajt l-Onorevoli Prim Ministru jitkellem fuq l-edukazzjoni għax jiena stess niġi minn background tal-edukazzjoni. Jiena lecturer fil-social work l-Università, qabel kont għamilt diversi snin bħala teacher, u ovvjament rajt ħafna realtajiet differenti. Però l-iktar realtà hija ir-realtà, kif spjega l-Onorevoli Prim Ministru, ta' tbatija meta l-familji ma jkollhomx biżżejjed finanzi. U allura dawn il-proposti jagħmlu sens għal raġuni li huma ħajtejbu il-kwalità ta' ħajja u ħajatu ċans li tfal li kieku ikunu mingħajr ċans. Grazzi, Onorevoli Prim Ministru. Xi ħaġa oħra li hemm fil-manifest huwa il-relazzjoni bejn id-dinja tal-MCAS jew tal-Università u d-dinja tax-xogħol. U hemm diversi inċentivi, hemm diversi korsijiet ġodda, hemm diversi investimenti li qegħdin isiru f'dawn l-istituzzjonijiet. U kif spjega l-Onorevoli Prim Ministru u stess, jekk aħna ntejbu il-standard tal-education,
jekk aħna intejbu l-edukazzjoni, hemm iktar ċans li pajjiżna ħatkun iktar kompetittiva u iktar kun tista' tilqa l-isfidi tad-dinja moderna. U allura għal dan l-investiment ukoll irridu kollha kemm aħna naħseb nirringrazzjaw l-Onorevoli Prim Ministru għal raġuni l-edukazzjoni hija l-futur ta' pajjiżna. Thank you very much. Thank you. Grazzi, Damien, ħanduru għal intervent ieħor qabel ma tkomplikajli mal-Prim Ministru l-Europarlamentari Elix Agius Saliba. Grazzi xarin u grazzi għawċin ta' din il-merħba sabiħa illi lejla tajtu l-Prim Ministru tagħna Robert Abela. Ħbieb, nhar is-Sibt illi ġej għandna għażla ċara qudiemna. U kull darba illi jkollna għażla, ikonna numru ta' mistoqsijiet illi kull wieħed u waħda minna irid iwieġeb. U llum ħanibda billi insaqsikom 3 mistoqsijiet. L-ewwel nett, intom l-Awċin fidejn min tixtiequ tħallu il-Ministeru ta' Għawdex? Fidejn Joseph Ellis jew fidejn Clint Camilleri? Intom fidejn min intom tixtiequ tħallu is-settur tant importanti tal-bidja u l-agrikoltura? Fidejn Edwin Vassallo jew fidejn Anton Refalo? U intom l-Awċin, intom il-Maltin, fidejn min tridu tħallu il-futur ta' pajjiżna minn nhar il-Ħadd illi ġej? Fidejn Bernard Grech illi jistħi jgħid illi huwa Malti, jew fidejn Robert Abela illi ħlif ġejt minn għandu ma rajna qatt? Għalhekk huwa importanti ħbieb illi ma nieħdu l-ebda riskju illi jista' jwassalna illi nitilfu it-tant u tant kisbiet pożittivi illi bħala pajjiż irnexxielna niksbu matul dawn l-aħħar 9 snin. Perfetti maħniex. Problemi individwali u personali għalkemm solvejna ħafna fadalu kollu għadna nintaqgħu magħhom u nifhmukom għaliex forsi f'għajnejkom dik il-problema tidher dinja. Però ejja ħbieb ma ninsewx x'għamilna matul dawn l-aħħar 9 snin, il-ġid illi qassamna, ix-xogħol illi ħloqna. U għalhekk illum għaliex naħseb l-ikbar sfida illi għandna bħala partit hija dik illi nfakru n-nies minn fejn tlaqna fl-2013 u fejn wasanna illum. U ħantikom ftit eżempji. Ejjew ma ninsewx, Gvern nazzjonalista qabel l-2013 lilkom il-ġenituri illi tnejn illi jintom kontu taħdmu taf x'kien jagħmlilkom? Kien jaqtalkom il-Children's Allowance. X'differenza illum il-ġurnata, mhux tal-li tajnielkom il-Children's Allowance, tal-li sidnija tajnikom transport pubbliku x'bxej, għat-tfal tagħkom, tajnikom childcare bxejn għall-uliedkom sabiex fl-aħħar mill-aħħar ninċentivaw aktar u aktar nisa u irġiel sabiex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ejja ma ninsewx, jekk Gvern nazzjonalista friża għal 25 sena sħaħ il-pensjonijiet tagħkom l-anzjani, friża l-istipendji tal-istudenti tagħna, Gvern Laburista żied sena wara l-oħra l-istipendji tal-istudenti tagħna, żied il-pensjonijiet tal-anzjani tagħna u ħajkompli jagħmel dak sena waħda wara l-oħra matul il-5 snin illi ġejjin. Ejja ma ninsewx ħbieb, jekk Gvern nazzjonalista qabbiekom bil-qalb lilkom lin-negozji bl-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma,
aħna xtajniekom, aħna fqajniekom biċ-ċekkijiet, fqajniekom bil-vouchers għal 5 snin sħaħ, mhux lejlit l-elezzjoni, tajniekom iċ-ċekkijiet, tajniekom il-vouchers anka f'nofs fl-eqqel ta' pandemija globali. U hawnhekk qegħdin fil-gżira Wċija. U ma nistax ma nsemmix ħaġa oħra. Għaw ħafna dilettanti tal-kaċċa u l-insib maħna l-lejla. U ejja ma ninsewx, ħbib, ejja ma ninsewx kif gvern nazzjonalista li l-kom għatalkom, zarmalkom id-delizzju tal-insib. U kien gvern laburista illi mhux bistakom id-delizzju tal-insib lura imma salvagwardjalkom id-delizzji tagħkom. U sal-ġimgħa illi għaddit stess erġajna l-darboħra tajna ċertezza legali lid-dilettanti tal-vetrini. U sal-ġimgħa li għaddit stess erġajna kellna vot favorevoli mill-Kumitat Ornis sabiex għal darboħra id-dilettanti tal-kaċċa jerġa' jiftħilhom l-istaġun tal-kaċċa tal-gamiema f'April li ġej. X'differenza ħbieb, ejja ma ninsewx. U għalhekk huwa importanti illi kull wieħed u waħda minna ma jitnikkirx nhar is-sibt li ġej u joħroġ u jivvota lil kandidati kollha kemm huma tal-Partit Laburista. Għaliex id-differenza hija ċara fuq naħa għandkom il-Partit Laburista, Partit Laburista li ġejna qudiemkom b'1000 proposta, 1000 proposta studjata, 1000 proposta ikkalkulata, maħna tafu fejn edin, kull ma wedniekom dejjem wettaqnieh. Kif wettaqnieh? Matul dawn l-aħħar 9 snin aħna tried and tested. Fuq in-naħa l-oħra ġandkom, għandkom gvern nazzjonalista li ġie qudiemkom b'5 manifesti elettorali differenti bi proposti illi laqqas biss fehmu l-kelliema tagħhom stess. U għadhom sal-lum l-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali għadhom jippruvaw jaħdmu s-somom u jikkalkulaw kemm dawn il-proposti ħajjiswew lil pajjiż. U jien ngħidilkom, jiena naf li Bernard Grech għandu problema fil-matematika rajnieh matul din il-kampanja iħawwad fis-somom. Però possibbli wara li telqitlu Kersti De Bono u Claudio Grech għadu sallu ma sabx il-ġaħat biex jamillu il-kalkoli ta' dawn il-proposti kemm ħajjiswew. Dik serjetà minn partit illi jaspira illi fl-aħħar mill-aħħar ikompli jmexxi lil dan il-pajjiż. U ħbieb għalhekk ħanagħlaq fuq dan il-punt. L-għażla hija ċara lil dan ir-raġel għandna bżonn nagħtuh l-aktar mandat b'saħħtu fl-istorja politika ta' pajjiżna u kaqqu dan il-mandat għaliex huwa dejjem kien raġel magħna, għaliex huwa kien baħri tal-maltemp illi ġab l-aqwa riżultati fl-aktar żminijiet diffiċli, ta' pandemija globali. Dan il-Prim Ministru kien dak il-Prim Ministru illi waqt pandemija irnexxielu jikseb l-inqas rata ta' qatt irreġistrata fl-istorja ta' pajjiżna. Lilkom l-awġin tagħkom xogħol fawdex. Dan il-Prim Ministru kien il-Prim Ministru illi għal din is-sena waqt li ħirġin mill-pandemija diġà għalunna l-Unjoni Ewropea illi dan il-pajjiż ser ikollu l-akbar tkabbir ekonomiku rreġistrat fuq bażi Ewropea. Allura nħeġġiġkom ivvutaw lil Partit Laburista, ħeġġu l-kulħadd jiġbor il-vot, ħeġġu l-kulħadd jivvota sabiex nhar il-Katt li ġej niċċelebraw flimkien 5 snin oħra ta' Gvern Laburista, 5 snin oħra ta' Robert Abela, Prim Ministru ta' pajjiżna. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Membru Parlamentari Ewropew Alex Agius Saliba kif ukoll il-kandidat Damien Spiteri għal dawk iż-żewġ interventi rispettivi tagħhom. Prim Ministru, wasalna lejn tmiem ta' din l-attività fil-lokalità tax-Xara u qegħdin noqorbu wkoll lejn it-tmiem ta' kampanja elettorali ftit jiem biss il-bot u għaldaqstant nistiednek tagħmel il-konklużjoni tiegħek.
Għalfejn Għawdex għandu jażel Malta flimkien. 53 proposta speċifiċi għal Għawdex fil-manifest elettorali u 300 referenza għal Għawdex fil-manifest elettorali. Dak li nfissru meta ngħidu li Għawdex huwa fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Għawdex irid naraħ fiċ-ċentru wkoll billi jkun l-ewwel fil-qalba diġitali u fit-trasformazzjoni ambjentali. X'qed ngħidu dwar it-trasformazzjoni ambjentali? Il-flotta ta' vetturi kemm tal-public buses kif ukoll tal-public service irridu jkunu tal-ewwel f'Għawdex illi jiġu elettrifikati. Di miżura kruċjali jekk verament se nilħqu t-targets ambjentali u se nilħquhom biex innaqsu l-emissjonijiet tal-arja. L-istess meta niġu mbagħad għal vetturi privati se nkunu qegħdin nagħtu inċentivi b'saħħithom biex dak li jkun jaqleb mill-vetturi tradizzjonalment li huma powered bil-magni petrol u diesel l-ICE vehicles għal vetturi li huma elettrifikati. Ma mhux se nisforzaw lin-nies li jagħmlu dik il-qalba, se nagħtuhom inċentiv. Qed nagħtu bħalissa din nagħtu diġà eluf ta' euro f'inċentiv, il-gvernijiet letteralment iħallas nofs il-prezz ta' vettura ġdida li hija elettrifikata biex jinċentiva lin-nies illi jagħmlu dik il-qalba. Fondi Ewropej, investiment ta' 162 miljun euro ġejjin mill-fondi Ewropej biss li se jiġu investiti fil-Gżira Awġija. Jiġifieri meta qed nitkellmu dwar Għawdex fiċ-ċentru tal-politika tagħna, dawn huma miżuri konkreti tax qegħdin nipproponu li nagħmlu. Jekk insemmu l-investiment, l-inċentivi anzi illi jingħataw lill-industriji f'Malta. Insemmi il-Malta Enterprise tagħti numru ta' inċentivi f'Malta lil diversi setturi tal-industrija tagħna biex jinvestu aktar. F'Għawdex mhux biss se nkunu qed nagħtu dak l-istess inċentivi, ma dak kollu li jingħata f'negozji f'Malta se nżiduh f'Għawdex b'10%. U hemmhekk fejn verament qegħdin nuru illi għandna lil Għawdex fiċ-ċentru tal-prijoritajiet tagħna. Insemmi wkoll fil-politika ta' żvilupp tagħna, partikolarment fejn tikkonċerna l-użu tal-art. X'għamilna? Meta qegħdin naraw li ninċentivaw lin-nies biex jixtru mhux fil-periferija tal-irħula imma fiċ-ċentru tal-irħula, jew proprjetajiet li ilhom mibnija għal numru ta' snin imma li huma vakanti, nirreferi hawnhekk għall miżura li daħħalna fl-aħħar budget. F'Għawdex l-inċentiv li qed nagħmlu huwa d-doppju ta' dak li jingħata f'Malta. Jiġifieri għal dak il-first time buyers illi jixtru f'Malta dak tip ta' proprjetajiet li qegħdin f'UCA jew li ilhom mibnijin għal aktar minn 20 sena u vakanti għal 7 snin. F'Malta tieħu cash grant ta' 15,000 euro f'Malta, Għawdex tieħu 30,000 euro. Xi meta qed nitkellmu cash grant daqstant b'saħħitha. Ħan jieħdu proprjetà li tiswa 300,000 euro. Id-depożitu tal-10% tal-konvenju se jkun qed jitħallas kollu mill-gvern. Imma li x'nemmnu li rridu ninċentivaw lin-nies li kemm jista' jkun ma ninċentivawx żvilupp ġdid fil-periferiji tal-irħula u dak li żvilupp diġà eżistenti, dak li stok ta' proprjetà li huwa diġà eżistenti, jiġi utilizzat. U bekk illi tittamel dawn il-qalbiet, ir-realtà hija illi local plans tal-2006 l-eżerċizzju ta' rationalization li għamlu dak li huma llum il-konsulenti ewlenin ta' Bernard Grech, dak li llum Bernard Grech ħatarhom bħala lit il-leminija tiegħu, dak qegħdin hemmhekk u laqa l-issa tagħna huwa li f'dak il-kuntest ta' drittijiet legali li ħolqu ta' qabilna, irridu b'dak tip ta' inċentivi nirridimensjonaw il-politika ta' żvilupp tagħna b'mod li nġibuha tikkombaċja b'mod preċiż mal-prijoritajiet ambjentali tagħna. U għalhekk ukoll illi nhar is-Sibt il-poplu Għawċi u Malti jekk jogħġbu jagħtini l-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru se jkun qed jiddeċiedi fuq dawn il-prijoritajiet. Però ftakru bdejt biha u se nikkonkludi biha li kull elezzjoni titlaq xejn b'xejn. Ejja ma nieħdu xejn for granted. U għalhekk li mhux biss l-importanza li nivvotaw għal kandidati kollha fuq il-lista tal-Partit Laburista kollha. Dak li ksibna sa issa huwa biss
il-bidu ta' dak li kapaċi niksbu jekk naħdmu flimkien. Imma għandi bżonn illi tisilfuni il-fiduċja tagħkom. Ejja ħanibqgħu naħdmu, ejja ħalli naħdmu biex nikkonvinċu li l-manifestana huwa l-aqwa pjan għal-futur ta' pajjiżna, Awċin u Maltin gburin pajjiżna, Awċin u Maltin maqgħuda, Malta flimkien, il-futur sabiħ, il-futur fidejkom. Grazie ħafna, Prim Ministru, għal din l-intervista. Nawguralek mill-qalb il-kumplament tal-ħidma tajba. Il-ħajja sabiħa u rridu nlowduha. Flimkien ridna sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta għad b'saħħitha. Irridu nħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nagħtu l-futur li rridu għal ولادنا. Se ndawlu spazji miftuħa.